Fl-isptar Mater Dei mhux jingħataw mħaddet għaliex dawn huma out of stock. Minflok qed jingħataw l-ożor u saħansitra piġami biex jitqiegħdu taħt ras il-pazjenti minflok l-imħadet. Il-kelliema laburista s-saħħa Mari-Louise Colero Preca qalet li dan kollu qed iseħħ fl-istess żmien li l-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar ħabbar li kien sab 7.3 miljun euro żejda fil-vot tal-Ministeru tiegħu. Minflok indirizza l-problemi mill-eruq fis-settur tas-saħħa, saħqet Mari-Louise Colero Preca, Gonzi PN qed iwaħħal f'kollox u f'kulħadd, bil-konsegwenza li l-problemi fis-settur tas-saħħa issa qed isiru strutturali. Sfortunatament, din hija sitwazzjoni oħra li turi kif Gonzi PN tilef kull sens ta' direzzjoni u għarfien tal-bżonni ta' dawk iċ-ċittadini li huma fl-aktar żmien vulnerabbli ta' ħajjithom, temmettet il-kelliema laburista. Intant minn tarif mod fil-Parlament fil-jiem li għaddew mill-Ministru Joe Cassar jirriżulta li bħalissa fil-Mater Dei hemm ukoll out of stock faxex, tajjar, ingwanti u diżinfettanti.